L-Ilsien Nazzjonali ta' Malta, l-Ilsien Malti, ilu magħna mijiet ta' snin u matulhom sviluppa anke bl-assimilazzjoni ta' kliem barrani miġjuba mid-diversi ħakkiema fuq il-gżejjer tagħna. Fis-sena 1968 instabet il-Kantilena, l-eqdem test letterarju bil-Malti. Filwaqt li dan ix-xahar qed jitfakkar żvilupp importanti għall-ilsien tagħna. Dan kien it-twaqqif tal-Akkademja tal-Malti 100 sena ilu li b'ħidmieta tatna l-ortografija tal-sinna kif nafuha llum. Il-Kantilena hija poeżija li tmur lura għas-seklu 15. Instabet fl-1968 mill-professur Godfrey Wettinger u Patri Mikil Fsadni. Hija attribwita lil Pietru Caciaro u nkitbet minn nepotih Brandano fir-reġistru notarili tiegħu. Dan it-test importanti jinsab imħares kif jixraq fl-arkivji notarili fil-Belt Valletta. Mal-modija ta' żmien l-Ilsien Malti kompla jiżviluppa u jarakkixxi lilu nnifsu. Iżda kien biss fis-snin 20 tas-seklu li għadda li grupp ta' kittieba magħrufa iltaqgħu sabiex jagħmlu studju dwar l-ortografija bil-għan jiġi formulat alfabet li seta' jintuża minn kulħadd. Il-kittieba 36 b'kollox kienu ltaqgħu fl-14 ta' Novembru tal-1920 fl-Unjone Kattolika San Giuseppe fil-Belt Valletta fuq inizjattiva ta' Franġisku Saverju Caruana. Fil-bidu l-Akkademja kien jisimha l-Għaqda tal-Kittieba tal-Malti. Din is-sena jaħbad elu il-100 sena mill-twaqqif tal-Akkademja tal-Malti fil-bidu net magħrufa bħala l-Għaqda Kittieba tal-Malti. Dak iż-żmien dawn il-kittieba prominenti fosthom Giuseppe Muscat Zoppardi u Dunkarm ingħaqdu biex kemm jista' jkun ixerdu iżjed il-letteratura Maltija. Iżda l-għan tagħhom fil-bidu nett kien li jistandardizzaw l-alfabet biex jagħmlu konsistenza fil-kitba tal-Malti. U bekk allura jkunu jistgħu jingħaqdu aħjar bħala kittieba ikunu iżjed konsistenti u mbagħad ikunu jistgħu ixerdu l-letteratura Maltija fi żmienhom. Wara li l-Għaqda Kittieba tal-Malti ħadmet fuq l-istandardizzar tal-alfabet u tal-ortografija bix-xogħol tagħha tat-tarif fuq il-kitba Maltija, imbagħad ix-xogħol tagħha ma waqafx hemm. Dawn setgħu waqfu hemmhekk iżda komplew u minn hemmhekk twildet il-pubblikazzjoni uffiċjali tal-Akkademja tal-Malti li tissejjaħ il-Malti. Din il-pubblikazzjoni bdiet l-ewwel darba fl-1925 iżda għadna sal-lum nippubblikawha. Fil-fatt din il-pubblikazzjoni issa infetħet f'żewġ ferat għaliex nalternaw kull sena bejn il-ħarġa letterarja u l-ħarġa akkademika. Din tkun miftuħa għal kontribuzzjonijiet sew mill-membri kif ukoll ikun hemm drabi fejn jkollna kontributuri wkoll jista' jkunu speċjali li jidħlu f'din il-ħarġa u jagħtu il-kontribut tagħhom. Kemm bħala xogħlijiet letterarji, poeżiji jew proża u anki sirna ndaħlu dan l-aħħar anki traduzzjonijiet letterarji. Iżda issa wkoll għandna l-ħarġa akkademika li ilha magħna ftit żmien mhux ħażin u hawnhekk ikollna riċerkaturi u studjużi li jippreżentaw xi xogħol tagħhom li jkunu għamlu fuq il-lingwa jew il-letteratura Maltija. Il-ħidma minn din il-għaqda bdiet minnu fih u fil-fatt mill-bidunet dawn il-kittieba kuraġġużi ħadmu qatih sabiex l-Ilsien Malti jingħata s-sura li seta' jinftiem u jinkiteb minn kulħadd. Nistgħu ngħidu li sal-bidu tas-seklu ieħor kienet għadha ma teżistix sistema waħda stabbilita dwar kif għandek tikteb bil-Malti. Allura il-kittieba tal-Malti differenti kienu jużaw sistemi differenti ta' kif tikteb bil-Malti. Dan sintendi kienet joħloq problema kemm għall-istess kittieba għal-qarja tagħhom kif ukoll għall-iżvilupp ġenerali tal-letteratura bil-Malti. Ġara li fl-1920 wieħed minn dawn il-kittieba, ċertu Franġisk Saver Caruana, għamel sejħa f'wieħed mill-ġurnali, għamel sejħa lil dawn il-kittieba biex jingħaqdu flimkien ħalli jitkellmu dwar din il-problema, jaraw isolvux din il-problema tal-alfabet. Sena wara, fl-1921,
ħolqu dan l-alfabet li kien alfabet tajjeb imsejjes fuq argumenti lingwistiċi tajbin. U 3 snin wara, fl-1924, dawn il-kittieba ħarġu wkoll 7 regoli li ġew pubblikati dwar kif għandek tikteb bil-Malti. Il-ktieb sejħulu it-tarif fuq il-kitba Maltija. 10 snin wara, il-Gvern kolonjali għamel dan ix-xogħol ta' dawn il-kittieba tal-Akkademja tal-Malti kemm l-alfabet kif ukoll ir-regoli tat-tarif għamilhom uffiċjali. Dan kien ifisser li kull min jikteb il-Malti kien marbut li juża dawn ir-regoli. Jgħaddi żmien u kif nafu, iż-żmien miegħu iġib ċertu bidliet. Iġib bidla fil-mentalità tan-nies, iġib bidla fl-affarijiet materjali nużaw, ċertu affarijiet ma jibqgħux moda jidħlu affarijiet oħra u kollha iġibu isem ġdid magħhom. Iġib bidla wkoll anke f'xi aspetti tal-lingwa. U l-Malti mhuwiex eċċezzjoni. Għaliex tinbidel il-lingwa jew xi aspetti minnha. Hawnhekk mhux qed nitkellmu fuq xi ħaġa astratta. Meta ngħidu tinbidel il-lingwa jew bidla fil-lingwa, jiġifieri tfisser bidla fil-mod kif jitkellmu n-nies li jitkellmu dik il-lingwa. U din il-bidla normalment tiġri permezz ta' kuntatt għaliex nies li jitkellmu lingwa partikolari jiġu f'kuntatt ma' nies li jitkellmu lingwa oħra u jiġu wkoll ikunu miftuħin ukoll ikunu influenzati minn lingwi oħrajn li jiġu f'kuntatt magħhom. U l-Malti ġralu l-istess. U minħabba fek ċertu kliem li jidħol fil-lingwa u li jkun importanti għal dik il-lingwa ma jibqax biss fuq livell ta' taħdid imma tkun trid tikdbu eventwalment. U issi tkun irid isiru aġġornamenti fil-regoli tal-kitba. Għal daqstant fl-1984 l-Akkademja ħasset il-ħtieġa minħabba ħafna kliem ġdid li kien daħal fil-Malti, ħasset il-ħtieġa li taġġorna ir-regoli tal-kitba bil-Malti. U dan l-aġġornament kien jismu semmew iż-żieda mat-tarif. Mela inti għandek it-tarif li huwa xi ħaġa bażika, regoli bażiċi u qed inżidu xi żiediet oħra magħhom. U nistgħu ngħidu bħala eżempju jien naf li sar f'dan l-aġġornament tal-Akkademja, pereżempju kliem li daħal mit-Taljan li kien fih żewġ vokali ħdej xulxin. Bħal ngħidu aħna kliem bħal poeta, realtà, idea, Ewropea, dan kien jikkonsisti kien mitkellem dwaru fil-żieda mat-tarif tal-84. Għadda ftit ta' żmien u reġa' sar aġġornament ieħor. Issa forsi tajjeb ngħidu li dawn l-aġġornamenti ma jsirux f'kapriċċ, imma jsiru għax ikunu meħtieġ. Il-lingwa hija ħajja tibqa' tiżviluppa, allura ir-regoli tal-kitba wkoll ikollhom jiżviluppaw magħha wkoll. U l-aġġornament tal-1992 kien issejjaħ propju l-aġġornament tat-tarif. Fost l-oħrajn nistgħu nsemmu minn għandu ċertu eta jiftakar li kien hemm żmien fejn ċertu kliem li l-ewwel konsonanti tiegħu kien lajn seta' jinkiteb żewġ modi differenti. Pereżempju kelma bħala safar kien hemm żmien fejn konna nikbuha jew għajn a jew a għajn. U dawn il-problemi ġew riżolti fl-aġġornament tal-1992. Fl-2005 twaqqaf il-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsiem Malti. Issa, dan ma jfissirx li l-Akkademja ma kienx għad baqa' posta, jew ma ċaw posta llum, anzi nistgħu ngħidu li l-Akkademja taħdem id-fit mal-Kunsill. Id-fit mal-Kunsill bris id-drittijiet tal-Ilsiem Malti, it-trixxiet tal-Ilsiem Malti u anke l-istudju dwar l-Ilsiem Malti. Il-Kunsill ma nix ngħidu huwa aktar mifrux, l-Akkademja llum hija aktar mitfuha fuq l-istudji tal-letteratura. Imma nazzarda ngħid jiġifieri l-Akkademja għandha status partikolari fih dan il-Kunsill għaliex għax għandha ir-rappreżentant tagħha fil-Kunsill. L-Akkademja wkoll flimkien mad-Dipartiment tal-Malti fl-Università tinnomina persuni biex ikunu anke l-President tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsiem Malti. L-Akkademja flimkien mad-Dipartiment tal-Malti tal-Università tinnomina persuni wkoll biex ikunu kapijiet ta' sottokumitati fih dan il-Kunsill, pereżempju il-Kumitat li jħossib riċerka lingwistika u l-ortografija, il-Kumitat li jħossib it-terminoloġija. L-Akkademja wkoll tippubblika xogħlijiet akademiċi fil-pubblikazzjoni uffiċjali tagħha il-Malti. U barra minn hekk ukoll minn żmien għal żmien l-Akkademja torganizza taħdidiet, laqat u seminars ukoll li jinvolvu temi ta' natura lingwistika. Fil-fatt xi żmien ilu l-Akkademja organizzat seminar dwar is-sessiżmu fil-lingwa Maltija huwa suġġett vast ħafna, fost oħrajn nistgħu nsemmu b'eżempju kif se nirreferi għal mara fi professjoni li tkun ngħidu aħna avukat jew avukata, perit jew perita, notar jew notara, kif wara kollox ngħidu għallim jew għalliema, tabib jew tabiba.
U jekk Alla jrid l-Akkademja se tippubblika wkoll tip li ħareġ sew minn dan is-seminar li tratta din it-tema pjuttost kurrenti. Permezz tal-attivitajiet li torganizza, l-Akkademja baqgħet il-korp regolatorju tal-ilsien Malti. Ma ninsewx l-inklużjoni tal-ilsien Malti bħala wieħed mill-ilsna uffiċjali tal-Unjoni Ewropea. Din fetħet il-bibien għal bosta Maltin biex jaħdmu f'dan is-settur. L-ewwel grupp ta' kittieba Maltin li 100 sena ilu sabu l-kuraġġ u l-ħila ifasslu alfabet prattiku u jiformulaw u jistandarizzaw set ta' regoli tal-ortografija Maltija mibnijin fuq bażi lingwistika soda, qed jitfakkar mill-Akkademja feluq il-100 sena tagħha. Il-ħidma tal-Akkademja fiċ-ċentenarju ovvjament varjat xi ftit minħabba il-pandemija, madankollu bħala Akkademja bqajna naħdmu ħafna fuq il-pubblikazzjonijiet. Fil-fatt qegħdin naħdmu fuq pubblikazzjonijiet annwali ta' il-Malti, ħarġa letterarja u anke ħarġa akkademika, immissa wkoll qed niffukaw fuq ħarġiet speċjali taċ-ċentenarju. Fil-fatt għandna żewġ ħarġiet speċjali, waħda letterarja marbuta mal-idea mat-tema ta' 100 u hawnhekk il-kontributuri li qed jissottomettu xogħlijiet letterarji jgħidu jimxu mal-kunċett mal-idea tal-100 biex niċċelebraw iċ-ċentenarju. Imbagħad għandna wkoll ħarġa speċjali li tiġbor l-istorja u l-ħidma tal-Akkademja matul iż-żmien. Qed nippruvaw niġbruha wkoll għax sissa ma kenniex isu l-istorja ddokumentata f'ħarġa waħda, anke wkoll bħarsa l-qudiem, ġifieri dak kollu li għaddit minnu l-Akkademja matul dawn il-100 sena u l-qudiem lejn xi itħares. Minn barra dawn il-pubblikazzjonijiet għandna proġetti oħrajn interessanti. Għadna kif spiċċajna proġett se jitnieda fi żmien li ġej dwar il-ittri qodma li kienu jinstabu fl-alfabet tal-Malti ta' qabel. Hawnhekk il-ħabib tagħna membru tal-Kunsill ukoll tal-Akkademja tal-Malti, David Aġus Muscat, ir-riċerka dawn l-ittri illum fajnejna jidhru strambi, ittri qodma ta' qabel ġie standardizzat l-alfabet tal-Akkademja tal-Malti, ġi tal-għaqda biex niftehmu, dawn inġabru kollha minn David u ġew iddiġitalizzati. B'dan il-mod dawn jistgħu jsiru forma ta' font li jkunu fuq il-kompjuter imbagħad l-istudenti u r-riċerkaturi jkunu jistgħu jaċċessawhom, iniżluhom u jużawhom ukoll fix-xogħol tagħhom. ċirkustanzi li nisabu fihom tal-pandemija, l-Akkademja ma setgħetx iżżomm l-appuntamenti li kienet tagħmel bħas-soltu, però żewġ attivitajiet li żammejna u dan nagħmluh mal-Uffiċċju tal-President ta' Malta huwa jum Dunkarm li jsir ta' kull sena f'Ottubru, ix-xahar aħna nisuh bħala x-xahar ta' Dunkarm, u l-midalja tad-deb, loti tal-midalja ġieħ l-Akkademja tal-Malti. Din l-onorifiċenza bdejna nagħtuha mill-2016, l-ewwel ma ingħatat lill-Professor Oliver Friġġieri, imbagħad sena ta' wara ingħatat lil Monsinjur Lawrence Kakija u rebaħa wkoll warajh Trevor Zara u mbagħad is-sena li għaddiet rebaħa Viktor Fenek. Di ma kienx l-ewwel darba fl-istorja tal-Akkademja li tingħata medalja li tagħti rikonoxximent lil min tant ikun ħadem bl-ilsien Malti, kun forsi qatt-ħajtu kollha jaħdem u jirriċerka jew jikteb u jippubblika. Fl-imoddi fis-snin 40 tas-seklu ieħor kienet tingħata medalja kienu sejħula medalja Giuseppe Muscat Zoppardi, appuntu għall-ewwel President tal-Akkademja tal-Malti li dak iż-żmien kienet magħrufa bħala l-għaqda tal-kittieba tal-Malti. U kienet ingħatat lil diversi personaġġi magħrufa bħal l-ewwel ma ngħatat lil Dunkarm, mbagħad Giuseppe Gallia u wkoll poeti fosthom Anton Buttigieg u Carmenu Vassallo.